Il-ġimgħa kienet ġurnata oħra twila fil-ġuri ta' Jurgen Fenech li jinsab mixli bħala l-mandant ewlieni fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia lura fl-2017 fil-Bidnija. Fenech u l-aħħar wieħed akkużat bid-delitt hekk kif 5 persuni oħrajn qed jiskontaw sentenzi ta' ħabs għall-involviment tagħhom. Fid-9 jum ta' dan il-ġuri komplew jiġdu bosta persuni li kienu l-ewwel fuq il-post jew parti mill-ewwel investigazzjonijiet dakinhar tal-esplużjoni fis-16 ta' Ottubru ta' 9 snin ilu. Fost ix-xhieda kien hemm l-uffiċjal Darren De Battista li spjega kif hu kien intalab li jagħmel tfittxija u investigazzjoni fuq il-karozza ta' Caruana Galizia. Qal li fil-15 ta' Novembru ta' dik is-sena il-karozza kienet ittieħdet fil-kumpless tal-Pulizija f'St Andrews, Pembroke, fejn ittieħdu numru ta' kampjuni differenti biex jiġu identifikati xi kimiċi. De Battista spjega li l-investigaturi ppreservaw kwalunkwe materjal li ma oriġinax mill-karozza fosthom wires twal u ball bearings. Fil-qorti ntweraw ukoll ritratti li jiġdu l-qawwa tal-esplużjoni bis-sits tal-karozza jinqalgħu minn posthom u bil-handbrake tal-karozza molli, indikazzjoni li Caruana Galizia waqfet sekondi qabel l-esplużjoni l-kbira. Ix-xhud qal li saret ukoll investigazzjoni estensiva fit-tinda tal-patata fil-Marsa, propju fejn ġew arrestati l-aħwa Alfred u George De Giorgio u Vince Muscat li spiċċaw jammettu ħtijietom. Fil-post instabu ħafna marki ta' swaba u mobiles li uħut minnhom kienu fil-baħar. Fuq il-pedanna tax-xhieda tela wkoll l-uffiċjal Clinton Vella li għamel referenza għal dokument li ħareġ wara li nġabret il-karozza mix-xena tad-delitt. Vella spjega li bħala parti mill-investigazzjoni kienet inkritt karozza tal-istess mudell biex ikunu jistgħu qablu l-oġġetti oriġinali tal-karozza mal-fdalijiet li jinstabu. B'dan il-mod setgħu jiddeterminaw li ma oġġetti tpoġġew minn persuni terzi bħala parti mill-apparati li kkawża l-esplużjoni. Brabta mal-mobile ta' Caruana Galizia, Vella rrimarka li dan instab ħdejn waħda mir-roti ta' wara li fuq għamlu testijiet l-esperti Olandiżi. L-istess mobile intwera lil ġurati f'awla 22. F'dan il-mument instama biki minn persuna fl-awla li wkoll ħarġet il-barra. Ix-xhieda f'din is-seduta wkoll irreferew għal sensiela ta' tfittxijiet f'diversi postijiet, fosthom f'garaxx f'Ħażebbuġ, f'żewġ residenzi f'San Pawl il-Baħar u s-Swieqi u farmhouse fil-Mosta. Minn hawn ġew elevati numru ta' oġġetti ta' interess bħal armi tan-nar, mobiles, apparat elettroniku, diversi SIM cards u cards bankarji. Xed ukoll l-espert forensiku Daniel Formosa fejn spjega li f'Diċembru tal-2017 saret tfittxija mill-uffiċjali Maltin u esperti tal-Europol fabbriki fiż-żona industrijali tal-Marsa. Hawn instabu diversi oġġetti ta' interess għall-pulizija, inkluż karozzi u iżjed mobiles. Min-naħa tiegħu il-kuntistabli Charles Azzopardi Refalo li dak iż-żmien kien stazzjonat fl-Assa tal-Mosta xiet li x'ħin waslu fuq il-post mar qrib il-karozza u seta' jara lill-vittma maqbuta fit-tifrik. Huma kienu l-ewwel persuni fuq il-post flimkien ma' qeben il-vittma Matthew Caruana Galizia li kien ħafi u fi stat ta' paniku kbir. Għaldaqstant beda jkellmu u jipprova jikkalmah bl-aħjar mod fiċ-ċirkostanzi. Wara l-waqfa ta' wara nofsinhar spikkat ix-xhieda tat-tabib tal-mediċina Dr. Mario Scerri li jippreżenta sensiela ta' ritratti grafiċi tal-katavru ta' Daphne Caruana Galizia wara l-esplużjoni. Fil-bidu tax-xhieda tiegħu hu ddiskriva l-karozza bħala ballun, tant kemm kienet qawwija l-esplużjoni bl-evidenza tinstab sparpaljata ma' kullimkien. Dr. Scerri spjega li biex ġiet identifikata l-vittma kellu jitqabel id-DNA minn fuq il-katavru ma' dak tat-tifel tagħha, Paul Caruana Galizia, waqt li saru numru ta' X-rays fuq il-kranju tal-katavru. Xed ukoll uffiċjal mal-Protezzjoni Ċivili Frederick Sammut li qal li dakinhar daħlet informazzjoni li kien hemm karozza taqbad fil-Bidnija. Fuq il-post u mill-ewwel lemaħ id taqbad, iżda meta rasa eqreb tal-vettura induna li l-ġisem kollu kienet jinħaraq. Sammut qal li din l-id kienet imdendla barra t-tieqa tal-karozza. Is-seduta tal-ġimgħa intemmet bi tliet ta' buaddasa mill-Forzi Armati ta' Malta li f'Diċembru tal-2017 tqabdu jfittxu f'qiegħ il-baħar fil-menqa ħdejn it-tinda tal-patata fejn sabu diversi mobiles u chargers li ngħataw lill-esperti forensiċi għall-investigazzjoni. Il-ġuri jissokta s-sib tal-ħabta tad-9 ta' filgħodu fejn mistennija jiġdu l-uffiċjali tal-FBI tal-Amerika.